Il-karriera politika ta' Domintov kienet waħda karatterizzata minn numru ta' konflitti li nqalgħu bejn il-Partit Laburista, immexxi minnu, u l-Knisja Maltija mmexxija mill-Arċisqof Mikil Gonzi. Il-Knisja kienet determinata li ma tħallix lil Mintov jakkwista l-poter, partikolarment minħabba l-politika soċjalista li kien iħaddan. U kienet għamlita ċara li ħadd ma jista' jkun soċjalist tajjeb u nisrani sinċir fl-istess ħin. Din is-sitwazzjoni waslet biex l-avversarji politiċi ta' Mintov bdew ipinġuh bħala bniedem li ma kienx jemmen falla u kontra r-reliġjon, imma fir-realtà fil-politika ta' Dom Mintov kien jispikka l-aspett Kristjan u t-tagħlim ta' Sidna Ġesu Kristu, bbażat fuq il-ħtieġa li jkun mejjun il-proxmu u ż-żgħir. Jiena nemmen illi jekk kien hawn wieħed mill-leaders tal-ħsibijiet li kien influenzat intimament ġo fih minn xi ħadd, da xi ħadd kien għal Karl Marx bħalmu għalina Kristu li ġie qablu. Il-Partit Laburista mmexxi minn Dom Mintov anke fi żmien meta kien impost fuq l-interdett mill-awtoritajiet ekklesjastiċi kien jinsisti li mhux minnu lil partit u kontra l-Knisja. Bil-mexxej Laburista jisħaq li l-politika soċjalista kienet sinonima ma' twemmin nisrani. Ma ħadd ma għandu dritt li jisserva bir-reliġjon biex ikisser l-oħrajn li ma jaqblux miegħu. Aħna ninser Michael Gonzi xorta nirrispettaw bħala Arċisqof anke jekk jgħid li l-Ingliżi hawn Malta, imma ma nistgħux nirrispettaw jekk għax l-Ingliżi hawn Malta iwaħħal fina u jgħid li aħna kontra reliġjon. Lanqas nistgħu nirrispettaw l-oħrajn li qed jagħmlu minn kollox biex jaqdu il-kamp kontra Ghana u minflok jgħidu aħna ma naqblux magħhom fil-politika jgħidu tal-Labour Party komunisti ħadun. Ma kienx biss fid-diskorsi tiegħu li jispikka l-element Kristjan, imma wkoll f'kitbietu. Fost dawn il-kitbiet insibu ittra li bat lill-Gażin Soċjalista ta' San Pawl il-Baħar, fejn qal li x-Xellugin ma jarawx l-akbar kobor tan-Nazzarjanu fil-mirakli, imma jaraw fil-ħila divina li wera kif mingħajr armati, mingħajr teżori, bi ftit dixxipli magħżula, bl-akbar għal fost in-nies tax-xogħol saħħar lill-orrief u anqal lil dawk kollha ta' rieda tajba u waqqaf twemmin u ta' tagħlim li wara 2000 sena għadu jkaxkar warajh miljuni ta' bnedmin. Fi Kristu s-soċjalisti jaraw maħfra, ħniena u mħabba, jgħid il-Perit Dom Mintov.